Jum l-Omm, jum li fakkar u jonora l-ommijiet u l-dawk kollha li jipprovdu mudell ta' omm. Jum l-Omm oriġina fl-Istati Uniti fil-bidu tas-seklu 20. Kien propju fl-1908 meta Anna Jarvis iddeċidiet li tagħmel monument sabiex tonora lill-omma. Jarvis xtaqet twetta il-ħolma ta' omma dik li tagħmel ċelebrazzjoni għall-ommijiet kollha. Min hemmhekk din bdiet b'kampanja sabiex Jum l-Omm jiġi rikonoxxut bħala ġurnata importanti fl-Amerika. Din il-ġurnata ġiet adottata ġew pajjiżi oħra u llum il-ġurnata hija ċċelebrata madwar id-dinja kollha. F'bosta pajjiżi l-ġurnata ta' Jum l-Omm għandha tifsiriet differenti u hija assoċjata ma' ġrajiet differenti fosthom dawk reliġjużi u storiċi u hija ċċelebrata f'dati differenti. Iżda kemm Anna Jarvis ħadmet għal Jum l-Omm, 9 snin wara l-ewwel Jum l-Omm uffiċjali fl-Istati Uniti, dan il-jum kien aktar ibbażat fuq kummerċjaliżmu minflok fuq is-sinifikat tal-omm. Dan wassal biex il-fundatriċi stess daret kontra l-idea tal-mod kif kienet qed tiġi ċċelebrata l-Jum l-Omm. Użat il-wirt kollu tagħha u qattat ħajjitha kollha tiġġieled kontra l-abbuż ta' din iċ-ċelebrazzjoni. F'Malta l-ewwel darba li semma Jum l-Omm kien waqt programm tar-radju għat-tfal immexxi minn Franz Sajt f'Mejju tal-1961. Fi ftit snin Jum l-Omm sar wieħed mill-aktar ġranet popolari fil-kalendarju Malti. F'pajjiżna Jum l-Omm jiġi mfakkar fit-tieni ħadd ta' Mejju u l-ommijiet jingħataw xi rigal speċjali fil-waqt li bosta jżuru ċ-ċimiterji sabiex jiftakru fl-ommijiet illi m'għadhomx magħna.